ċelebrant tal-Qudiesa tal-lejla huwa ir-rettur tas-Sanktuarju Don Gerald Buħaġar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Kif namlu kull nar ta' Sibt eżies nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju, partikolarment għal dawk kollha li talbuna nitolbu għalihom. Illum għandna wkoll grazzja speċjali għaliex magħna hawn il-familja Attart, koppja Ġuża u Ċarli li ġew hawn f'dan is-santwarju ta' Pinu biex jirringrazzjaw lil Madonna ta' tant grazzi li xerdet fuqhom tul il-50 sena miż-żwieġ tagħhom. Kejjew għalhekk ukoll inħallu l din l-okkażjoni tenna biex nitolbu l-barka ta' Alla fuq il-familji kollha tagħna. Fiduċjużi bl-imħabba ta' Alla lejna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għarina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek ilori Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbuk mulej Alla tagħna, għatina dejjem li jinġarbu il-ferħ tar-rabta tagħna miegħek, għax ilena sħiħ u bla tmiem jinsab fil-li dejjem naqdu lilek li minnek jiġina kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Malakija. Ara, jiġi l-jum jaqbad qisu forn u l-kburin kollha u daw kollha li jagħmlu l-ħażen ikunu tiben. U l-jum li ġej għad jaħraqhom jgħid il-mulej tal-eżerċiti, hekk li ma jħallilhom la għerq u lanqas fera. Imma għalikom li tibżgħu minn ismi titla' ix-xemx tal-ġustizzja bis-salvazzjoni fuq ġwen ħajja. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Il-mulej jagħmel ħaqq mill-popli. Għannu lill-mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-daq ta' trumbetti. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan ngħidu il-mulej jagħmel ħaqq mill-popli.
ħajriet il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull ma jammar fija, ħajċabċbu x-xmajjar idejhom u l-muntanji flimkien jgħaltu bil-ferħ quddiem il-mulej. Ngħidu il-mulej jagħmel ħaq bil-popli. Għax il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa. Ngħidu it-tieni qari mit-tieni jitra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, intom stess tafu li jeħtieġ li timxu fuq l-eżempju tagħna. Aħna ma tażżinniex meta konna fostkom, il-ħobs li kilna ħadd ma tawulna b'xejn, imma lejlu nar ħdimna u tħabbatna u batejna biex ma nkunu ta' pis għal ħadd minnkom. Imxejna hekk mhux għax m'għandniex dritt li jiżommuna intom, imma ridna nagħtukom eżempju biex timxu fuqu. Meta konna fostkom, aħna ordnajnilkom li jekk xi ħadd ma jridx jaħdem, dan anqas ma għandu jiekol. Issa aħna smajna illi hemm xi ħud fostkom li qegħdin jitgħażnu. Mhumiex jaħdmu, imma qegħdin jinħlew fix-xejn. Lil dawn in-nies nordnawlhom u nwassuhom f'isem il-Mulej Ġesu Kristu biex jaħdmu sewwa u għajxinhom jaqilgħuh il-kelma tal-Mulej. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wieqfa għall-Evanġelju. Qawwu qalbkom u werfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien kien hemm xi jieħud li bdew jgħidu fuq kemm it-tempju kien imżejjen b'ġebel sabiħ u għotjiet. Iżda Ġesu qalilhom, kull ma qegħdin taraw għad jiġi żmien li ma tibqax ġebla fuq oħra minnu li ma tiġġarrafx. U huma staqsewh u qalulu, Mallem, issa dan meta għad jiġri? U x'se jkunu s-sinjal li dawn il-ħwejjeġ ikunu waslu biex iseħħu? Qalilhom, araw li ma titqarqux, għax għad jiġu ħafna f'ismi u jgħidu jiena u iż-żmien wasal, tmorrux warajhom. Meta tisimgħu min jitkellem fuq gwerer u taqlib f'pajjiżi, tinħasdux, għax jeħtieġ li l-ewwel jiġri dan, iżda tmien ma jesalx minnu fih. Imbagħad qalilhom, għad iqum ġens kontra ġens u saltna kontra saltna, l-art titeżżeż bil-kbir, f'ħafna bnadi ikun hemm il-ġuħ u l-mart li jittieħed u fis-sema jidhru ħwejjeġ tal-biża' u sinjali tal-għaġeb. Imma qabel dan kollu jixħtu jdejhom fuqkom u jippersegwitawkom, jagħtukom f'idejn il-mexxija tas-sinagoga, jitfgħukom il-ħabs, jaħdukom quddiem slatin u gvernaturi minħabba f'ismi. Dan ikun jiswilkom biex tistgħu tagħtu xhieda u żommu sewwa f'moħħkom. Toqgħodux taħsbu minn qabel kif se tiddefendu ruħkom, għax jiena nagħtikom kliem u werf li kull min ikun kontra tagħkom ma jkunx jista' jqaflu jew jmerjieħ. Jittradukom saħansitra l-ġenituri tagħkom, ħudkom, qrabatkom u ħbiebkom, u lil xi ħud minnkom joqtluhom u kulħadd isir jobgħodkom minħabba f'ismi. Imma xara waħda minn raskom ma tintilfifx. Jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar, issalvaw ħajjitkom. Il-kelma tal-Mulej.
f'dan il-ħadd eżies li huwa l-aħħar il-ħadd ta' qabel l-aħħar wieħed fis-sena liturġika li hiex il-ħadd li ġej nagħlqu is-sena liturġika bil-festa ta' Kristu Re. U propju għalhekk anke l-Vanġelu jitkellem mill-aħħar mumenti tad-dinja jew aħjar qiegħed jurina x'inhu dak li sejjer jispiċċa u dak li jibqa'. Biex aħna stess nitalmu nintrabtu mhux tant ma' dak li hu materjali imma ma' dak li għandu fih ħajja li ma tintemm qatt, li la it-terremoti, la il-mart, la l-persekuzzjonijiet xejn ma jista' jkisser. U propju anke f'dan il-ħadd id-Djoċesi ta' Għawdex tiċċelebra kif ukoll qed issir fil-Knisja kollha il-jum tal-foqra. Fejn aħna mistednin niftħu qalbna għal dawn ħutna u noħorġu minna infusna. Għax kif jgħid wieħed għaref, jgħid minn dak li nakkwistaw xejn ma nieħdu magħna, nieħdu magħna dak li nkunu tajna. Inti minn għalik li meta ħatati kienet tiegħek, issa tajt tal-ħadd ieħor m'għadix ta' ħadd ieħor. M'għadix tiegħek iżda saret tal-persuna l-oħra. Imma meta nakkwista dak il-materjal dak ħajibqa' tiegħi. Fatti l-iżbal tagħna ħafna drabi u propju dan aħna norbtu qalbna ma l-ispazju u mhux ma' żmien. Għaliex? Għax l-ispazju, il-materja qed immissa. Jien nista' ngħid xtrajt biċċa raba, din ir-raba tiegħi. Bnejt għandi post, dan il-post tiegħi ħadd ma jidħol. Imma żmien ħadd ma jista' jgħid iż-żmien tiegħi ħadd ma jaħduli. Iż-żmien igerbeb aħna ngħidu. Għaliex? Għaliex iż-żmien, għaliex ħafna drabi aħna nibżgħu miż-żmien. Għax naf li iż-żmien mhux biss igerbeb, imma jgerbeb lili miegħu. U dan hu il-diskors li forsi naraw ftit jibes ta' Ġesu, imma huwa diskors veru prattiku eżies. U l-istess żball li jagħmlu l-lowt fi żmien Ġesu huwa l-iżball tagħna ħafna drabi. Dawn in-nies imorru quddiem Ġesu u juruh it-tempju. L-aktar ħaġa għażiża li kellhom. U jgħidulu u kienu jiftaħru bih. Ara kemm hu kbir it-tempju, ara kemm għandu ġebel sabiħ, ara kif dan il-ġebel aħna ksejnieh bid-debijiet, ara kemm għandu wedi, ara n-nies kemm tat offerti. U Ġesu jgħidilhom għad jasal żmien li dan kollu li qegħdin tgħidu li hu sabiħ ma tibqax ġebla fuq oħra. U d-diskors ta' Ġesu huwa ferm iżjed profond ta' qawwi għall-mentalità tal-poplu ludi għaliex it-tempju x'kien. It-tempju saħansitra kien l-amara ta' Alla. Il-post fejn Alla jgħix fuq din l-art. U hawnhekk Ġesu kellhom raġun il-lut jattakkaw u jgħidu imma dan qed jidej bit-tempju u rridu joqtluh. Għax meta hu qed jgħidilhom anke l-post li aħna bnejna biex fih jagħmmer Alla, dak ħajjispiċċa. Mela la ħajjispiċċa dak il-post xi fisser? Li Alla mhux se jibqa' magħna. Li Alla mhuwiex etern, li Alla ħajjispiċċa. Forsi anke aħna nagħmlu dan l-iżball tagħna.
aħna bnejna l-knejjes tagħna, inżejnuhom xi ħaġa sabiħa, niftaħru bihom. Imma dan kollu għad jispiċċa. U x'ser jibqa'? Hawn li qiegħed jinsisti Ġesu, ħajjibqa' biss ir-rabta tiegħi ma' Alla. Illum tippruvaw jibdu post lil Alla biex kważi qishom jaqfluh, inżommuh magħna. Mingħajr ma ntebħu li Alla mhux dak li jrid, Alla x'irid. Alla jrid jammar fil-qalb tiegħi u f'qalbek. Hija ir-relazzjoni li hemm bejni u bejn Alla dik mu ħajġarrafha ħadd. Dik mi ħadd tispiċċa qatt. L-imħabba li Alla għandu lejja dik mi ħadd intemm qatt. Ħafna drabi aħna iżjed ninkwitaw għax naħsbu li aħna rridu nagħmlu ħafna affarijiet, imma l-fidi tagħna hija don ta' Alla. Alla għalhekk sar bniedem biex jurina li t-tempju li Alla għażel għalih u l-bniedem u jien u int, u Alla jriedna nikbru f'din ir-relazzjoni tagħna. U xi tfisser tikber ir-relazzjoni tiegħek ma' Alla? Tikber il-fiduċja tiegħek fih. Tħalli li l-kelma tiegħu tmexxik għax dak huwa fiduċja. Aħna ħafna drabi it-terminu temmen falla ifixkilna ftit għax huwa ferm isbaħ meta ngħidu ikollok fidi falla milli temmen falla. Għaliex? Għaliex aħna bil-kelma temmen tfisser hemm ħafna punti dawk irrid naċċettahom jew xejn. Imma it-twemmin ifisser ġej mill-fidi. Jiena nemmen il-kelma tiegħek għax jien naf dak. Jekk inti tiġi tgħidli kelma, tgħidli isma' attentax u murlem qed tiċċajta qed tgħaddini biżmien, ma nemnikx, ma nafikx. Imma jekk xi ħadd tal-familja jgħidlek isma' ġara hekk u hekk, iva veru, iva, għaliex temmen il dak u mhux il-ieħor. Jien u int lil min nemmnu, nemmen il-min għandi fiduċja fih. U hawn qiegħed id-diskors kollu tal-Vanġelu tal-lum. Il-Mulej Ġesu qed jgħidilna tinkwitawx, tibżawx, ħajjiġu ħafna u jibdew jgħidu għax wasal it-tmiem tad-dinja, ara jiena l-Messija, imxu warajja, ħansalvakom. Jgħidha xarru tont. Għad jiġu ħafna u jgħidu fismi, jgħidu jiena hu iż-żmien wasal. Il-kelma ta' Ġesu, tmorrux warajhom. Għad jiġu żminijiet fejn jippersegwitawkom, ikun hemm f'ħaġa, taqtowx qalbkom. Għax dak il-ħin stess ngħidilkom jien x'għandkom tgħidu u x'għandna ngħidu. Kemm kbira l-imħabba ta' Alla lejna. U għalhekk jgħid jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar issalvaw ħajjitkom. Il-kelma preċiża qiegħda jekk tibqgħu taħt il-ħarsien tiegħi bil-paċenzja kollha issalvaw ħajjitkom. Jekk tibqgħu maqudin miegħi issalvaw ħajjitkom. Għax is-salvazzjoni jeżies hija rigal ta' Alla. Is-salvazzjoni mhijiex xi ħaġa li jien naħdem. Id-distinzjoni qiegħda hawn. Mhux kemm naħdem, imma kemm inkun preżenti ma' Alla f'ħajti. Ejjew nitolbu ilu din il-grazzja lil Alla. Li aħna
bil-materjal kollu li għandna, b'dak kollu li għandna, iva, nużawh biex ngħinu xulxin, biex ngħinu l-min qiegħed ibati, biex nuru l-apprezzament tagħna lil xulxin, biex nuru li aħna nieħdu kura tal-familja tagħna, tal-ħbieb tagħna, imma mhux norbtu qalbna magħhom. Ejjew norbtu qalbna biss mal-imħabba ta' Alla. Ejjew nagħmlu nistinkaw biex insir naf jew aktar mill-kelma naf ikolli esperjenza tal-ħnina u l-imħabba ta' Alla. Għax aktar ma din tikber fija, aktar jien anke bejnietna ir-rabta tagħna ma jista' jeqrida ħadd, ir-rabta ta' imħabba bejnietna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jew ħut jeżis għalhekk fiduċja b'ferħ inġeddu l-fidi tagħna f'dan Alla li ħalaqna għalih u ngħidu flimkien jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn ummiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li jum imweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom mill-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Jeżis, Alla huwa s-sejt tal-istorja tal-bnedmin. Fil-waqt li rresqulu it-talbit tagħna b'fiduċja, ejjew nitolbuh u ngħidulu ejja mulej u wibqa' magħna, ejja mulej u wibqa' magħna. Għall-Knisja biex tkun sinjal dejjem jiddej tat-tama fil-qawmien għal-ħajja nitolbu għal-kapijiet tal-pajjiżi sabiex jaħdmu bis-serjetà ħalli s-saltan il-paċi fost il-bnedmin kollha nitolbu għalina il-koll sabiex ma norbtux qalbna mal-ġejt li jgħaddej iżda ninqdew bih biex ngħinu lil xulxin b'imħabba nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu għamel li l-familja tagħna iħossu fuqhom l-imħabba tiegħek biex huma wkoll jikbru fl-imħabba dejjema tagħhom lejn xulxejn nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla Missier u awtur tal-ħajja vera għamel li l-kelma ta' ibnek tinżel fi qlubna u tqawwina bit-tama fil-qawmien mill-imwiet intli tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Fakkarkom li l-ġbir kollu sejjer imur għal Caritas Dioċesana. Giornata
Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Atina mulej li s-sagrifiċċju li sejrin nofru lil kobor tiegħek jaqlalna l-grazzja li nkunu fidili lejk u jiksbilna l-frott tal-għena bla tmiem bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom nerfu lubna il-fuq nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Fik aħna ngħixu u nitħarku, fik aħna ta' kuljum inħossu fuqna t-tieba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem, inti tajtna ir-ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjemt il-ġesu mill-imwiet u bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-għid. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-Eżerċiti. Ismowit l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħi bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Kollox jispiċċa, imma r-rabta tagħna ta' għoliet ma' Alla ma tispiċċa qatt. U bir-raġun għalhekk imqawwija mill-Ispirtu Santu ejjew insejħulu u nitolbuh
jiġi fostna biex jurina l-imħabba ta' dan il-missier. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritient kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Qarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bil-mħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbierka d-dbierom talla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u l-Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek il-kluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija u Verġinu Om, imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Grazzi Sinjur Alla, u aħfirli Sinjur Alla. Vita,
Jew iżjes niftħu qalbna l-Kristu. Aħna l-qajnieh jew impoġġu tassew il-fiduċja tagħna fil-kelma tiegħu. Għalhekk fis-skiet ta' qalbna issa jew nagħmlu ir-ringrazzjament ta' tqarbin, ir-ringrazzjament tagħna lill-Alla li joġbu jingħaqad magħna. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Siedna. Nagħmlilkom xi avviżi, l-ewwel ħaġa l-avviżi marbutin mal-festa ta' Kristu Ren il-ħadd li ġej. U għalhekk nistiednu u nħeġġukom biex tieħdu sehem fiċ-ċelebrazzjoni djoċesana ta' Kristu Sultan nhar il-ħadd li ġej 20 ta' Novembru fil-4 ta' filgħaxija ġewwa l-Knisja Rotunda tax-Xewkija. Imbagħad ma' din il-ġimgħa il-fest ta' preparazzjoni għal Kristu Ren ħajkun hemm 3 attivitajiet oħra. Nhar il-ħamis attività għat-tfal fil-4 ta' filgħaxija fix-Xewkija, il-ġimgħa imbagħad fit-8 ta' filgħaxija festa għall-adolescenti fuq it-suntier tas-Santwarju ta' Pinu, imbagħad is-Sibt mixja miż-żgħażagħ mir-Rabazza ta' Pinu li tibda fit-8:30. Nħeġġu wkoll lil dawk li huma f'saħħithom biex jagħmlu dan il-ġest kbir ta' karità, imorru jagħtu d-dem. Nhar it-tlieta fil-Berġa tax-Xewkija bejn is-sija ta' wara nofsinhar u l-5 ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.